L-imħallef emeritu Joseph Zamit McKeon ma jaqbel xejn mal-Prim Ministru Robert Abela. F'intervista mal-Gazzetta Malta Today l-Ombudsman ribatta l-attakki li rċieva minn Robert Abela f'kummenti li tal il-ġurnalisti ftit tal-jemilu dan brabta mar-rapport tibes fuq il-faċilità korrettiva ta' Kordin taħt it-tmexxija tal-Kurunell Alex Dalli. Ir-rapport ippubblikat mill-Uffiċċju tal-Ombudsman sab li taħt it-tmexxija ta' Alex Dalli il-ħabs kien sottopost għal prassi li tneħħi d-dinjità tal-bniedem b'uħud ikunu vittmi ta' ġir razzista u bir-rapport jiddeskrivi t-tmexxija tal-ħabs bħala fabbrika tal-ħażen. Iżda l-Prim Ministru mhux talli baqa' wara dawn is-snin kollha jiddefendi lil Alex Dalli tal-ispiċċa jattakka lill-Ombudsman. Faċli llum tkun wara skrivanija u tiċċensura mill-kumdita ta' wara l-iskrivanija u toqgħod tikteb ir-rapport faċli. L-Ombudsman jisħaq illi f'din l-investigazzjoni kulħadd instema'. Dik l-investigazzjoni saret b'mod metikolus immens. Mhux każ illi intfajna wara skrivanija u nkiteb rapporta. Dana instemaw xieda, instema' kulħadd inkluż l-ola mexxieqaw, l-ola responsabbli fil-ħabs, kulħadd instema'. Joseph Zamit McKeon insista li mhux talli ma jibqax wara l-iskrivanija tal-hemm investigaturi li sal-ġurnata tal-lum imorru jispezzjonaw il-ħabs huma stess sabiex jaraw u jisimgħu dak li jkun qiegħed verament iseħħ. Hemm rekord tagħhom daw, mellura nafu x'hemm fil-ħabs. U inserraħ moħħ l-Onorevoli Prim Ministru illi aħna fejn hemm bżonn li mmorru fuq il-postijiet aħna morru. Għalaqstant, l-Ombudsman insista li fil-waqt li jirrispetta l-kariga ta' Robert Abela ma jistaqqat jaqbel miegħu fuq starrija bħal din fejn qed jimmina l-ħidma tal-Uffiċċju tal-Ombudsman u jibqa' jiddefendi dak li seħħ fejn fost l-oħrajn taħt din it-tmexxija ta' Dalli mitu tal-inqas 14 priġunier b'suwiċidju. Nirrispettaħ fil-kariga għolja li għandu ta' responsabbiltà. Però bir-rispett kollu lejh ma nistax naqbel miegħu. Francesco Catania, Net News.